Il-Partit Laburista mhux jiddejjaq jagħmel gwadan finanzjarju kbir minn fuq il-billboards li kellu ma' Malta Għawdex brabta mal-elezzjonijiet tal-MPs u l-kunsilli lokali. Il-liġi tistabbilixxi li l-partiti jistgħu jtellaw billboards kemm iridu, naturalment bil-permessi tal-awtorità tal-ippjanar u dan biex ikunu jistgħu iwasslu l-messaġġi tagħhom brabta mal-kampanja elettorali li jkunu qed jagħmlu. Imma la darba l-kampanja elettorali tkun għaddiet, allura dawk il-billboards kollha jridu jkunu żarmati mill-ġdid u mdaħla fl-imħażen rispettivi tagħhom. Iżda kollox jindika li l-Partit Laburista din id-darba ġie jqum minn din il-liġi u ħalla l-billboards fit-toroq biex jikri l-ispazju tagħhom għal skop ta' reklamar kummerċjali. Fi storja fuq il-ġurnal il-Mument jingħad li dan l-aġir ikompli jikkonferma d-dadija li tal-Labor għandhom bħalissa fejn jaħsbu li ħadd ma jistarihom u li huma il fuq mill-liġi. Dan qed isir biksur sfaċċat tal-liġi hekk kif il-Partit Laburista qed japprofitta ruħu billi jdawwar lira favur tiegħu bidħul tal-kirjiet li qed jagħmel. Dan ifisser li jekk fil-pajjiż il-Partit Laburista kellu 70 billboard li issa qed jikrihom lil privat għal 500 euro kull spazju, allura f'ċirku ta' kirjiet il-Partit Laburista jkun qed idaħħal mal-35,000 euro. Dan jikkontrasta ħafna ma' dak li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fejn wara l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li għadda beda jżarma l-billboards ma' toroq kif tistipula il-liġi.